Għakom ħbib għallana 23 jum minn 49 mixja li qed nagħmlu li ħadd wassalna għal festa ta' Pentekoste u li fija qegħdin kuljum intellaw ħsieb bibliku sabiex nitkellmu fuq u niftħu ftit u nikbru nimmaturaw fil-kelma talla u nippreparaw ruħna għal dina il-festa hekk sabiħa. Ma ninsawx li Alla tagħna 7 festi illi qatt ma wafqu jiġu iċċelebrati maħna kmandati biex inżommuhom minn ġenerazzjoni għall-oħra. U l-daqstant aħna tal-komunità Malta Missjanika hekk nagħmlu u Alla jgħidilna biex noddu 49 jum minn l-għada tal-festa tal-ħobsażmu u il-50 jum ikun jum Pentekoste. U dak li qed nagħmlu qegħdin nippreparaw ruħna għal din il-festa hekk importanti. U li qed nagħmlu huwa allura niġbdu skrittura u l-iskrittura li għandi għallum hija interessanti ħafna fil-fatt. Ħatta mill-istess paraxa li nar-sibt ħanitkellmu fuqha fis-sinagoga tagħna, paraxa ġifieri hija l-qari mit-Torah u mill-profeti u anke mill-kitbiet tat-Testament imġeddet u l-kitbiet messjaniċi u naraw Alla x'qed jgħidilna permezz ta' daw il-qari. U fil-fatt llum għażilt il-ktieb tal-Levitiku kapitlu 19 u ħansemmi għalissa vers wieħed era li f'din il-paraxa għandna xi 4 kapitli x'nistudjaw. Għid lill-ġemgħa kollha ta' Wlied Iżrael. Għandkom tkunu qaddisin għax qaddisin il-mulej Alla tagħkom. Mela hekk qed naraw istruzzjoni li Alla qed itina sabiex inkunu qaddisin għaliex hu qaddis. Xiġifieri qaddisin aħna lkoll nafu għal min ma jafx xi tfisser qaddisin, tfisser is-separati, maqtwajn. U aħna differenti dawk li verament jemnu falla ta' Abraham, Iżak u ta' Ġakob, dawk li jemnu falla ta' Iżrael huwa poplu is-separat u maqtuħ għal Alla ġifieri is-separat mid-dinja. Ma jagħmilx l-affarijiet li jagħmlu n-nies tad-dinja imma jiffollowjaw, jimxu, jobdu dak li Alla jgħidilhom biex jagħmlu. Allura ma ninsawx li qed nitkellmu f'dawn l-iskritturi sabiex aħna nikbru u nimmaturaw fil-fidi tagħna, nikbru u nimmaturaw biex insiru nafu Alla minnu u huwa importanti għax Alla qed nisma' kunu qaddisin. Għax jien qaddis, mela rridu nafu x'jiġifieri Alla qaddis biex aħna nistgħu nkunu wkoll qaddisin. Min-naħa l-oħra rridu nifhmu x'jiġifieri aħna nkunu qaddisin. Għax Alla qed jgħid nisma' kunu qaddisin għax jien qaddis, mela rridu nifhmu kif inhu Alla li huwa qaddis. U x'irridu nagħmlu aħna biex aħna nkunu qaddisin bħalma huwa Alla. U fil-fatt huwa Alla stess illi anke f'dan l-istess studju ta' nhar is-sibt li ġej itina lista sħiħa ta' x'għandna nagħmlu u ma nagħmlux aktar x'm'għandniex nagħmlu fil-fatt biex inkunu qaddisin. Daqshekk hija sempliċi r-risposta l-problemi hija jekk inti tobdix jew le. Pereżempju, ejja naraw xejdilna Levitiku 20 issa vers 26. U tkunu għalija qaddisin għax qaddis jien il-mulej. U għażiltkom minn fost il-popli biex tkunu tiegħi. Mela Alla stess qed jgħidilna ħanagħmel enfasi għaliex din huwa dak li Alla qed jgħidilna biex inkunu. Kunu qaddisin għax jien qaddis. Kif? Kif inkunu qaddisin? U r-risposta tibda fil-fatt mill-ktieb tal-Levitiku nerġgħu mmorru kapitlu 19 vers 37 fejn jgħidilna kara. Jiena l-mulej Alla tagħkom li ħriġtkom mill-art tal-Eġittu. Ħarsu l-liġijiet kollha, isimgħu dal-vers, ħarsu l-liġijiet kollha u d-digriti kollha tiegħi u qisu li tagħmluhom. Jiena il-mulej. Mela diġà qed jgħidilna l-mulej li biex inkunu qaddisin irridu nobdu
dak li ju qed jgħidilna. Irridu nimxu mal-istruzzjonijiet tiegħu, irridu nimxu mat-Torah tiegħu, irridu naraw x'qed jgħidilna biex nagħmlu u nagħmluh u iktar importanti irridu naraw x'qed jgħidilna li m'għandniex nagħmlu u noħdu ħsieb illi ma nagħmluhx. Ġifieri fi ftit kliem irridu narfu x'inhi d-differenza bejn in-nadif u l-maħmuġ. Dina titkellem ħafna, pereżempju f'meta niġu għall-ikel dak li Alla qal nisma' hemm laħam illi mhuwiex ikel għalikom. U mbagħad insibu ħafna li llum jgħidu isma' dik il-liġi ma tixtot u nistgħu nieklu kemm irridu u ssib nies illi filgħodu jagħmlu lek il-breakfast bil-bacon u jitolbu l-Alla jberikulhom xi ħaġa li Alla ma jistax jagħmel għax jekk Alla qed jgħidlek dak mhuwiex ikel u ma jistax jiberikulek bħala ikel. Ġest biex insemmu sempliċiment il-bacon biss. Hemm lista sħiħa ta' affarijiet, disgrazzjatament il-kċina Maltija mibnija tradizzjonalment fuq dak kollu li Alla qalilna mhuwiex ikel għalikom, ma mhux tab xejn illi ssib ħafna nies illi huma morda għaliex qed jiklu ikel li Alla qalilna dak mhuwiex ikel għalikom. Irridu narfu allura x'inhi d-differenza bejn il-maħmuġ u in-nadif. Irridu nifhmu x'irridu nagħmlu biex inkunu nistgħu nersqu qrib Alla. Għaliex jekk ser neqgħu nsabtu saqajna u websu rasna u ngħidu llum m'għadniex taħt il-liġi daw il-liġijiet ma jgħoddux għalina, qatt ma nistgħu nikbru u nimmaturaw u qatt ma nistgħu nersqu qrib Alla bħalma tgħidilna l-Iskrittura biex nagħmlu. Alla fil-fatt itina lista ma tgħidilna kunu qaddisin għax qaddisin itina lista ta' affarijiet li m'għandniex nagħmlu u ma nistgħux nimmaturaw jekk ser neqgħu nagħmlu l-kontrarju. Irridu niftakru li aħna ma nistgħux ħbib tiegħi ngħixu għalina nfusna. Jekk Alla qed jgħidilna kunu qaddisin, kunu maqtuwa, isseparaw ruħkom minn dak kollu li hu tad-dinja, allura ma nistax jiena neqpa' ngħix għalija. Naf li hemm ħafna bħalkom illi bħali għandkom testimonjanza, konna ngħixu fid-dinja, konna ngħixu għall pjaċiri tagħna, konna ngħixu għal dak li jagħti pjaċir lilna u gost lilna, konna ngħixu għal dak li aħna naħsbu li kien tajjeb sakemm il-mulej sejħinna u bdejna ninqataw u nisseparaw. U dan huwa dak li Alla qed jgħidilna f'dan il-vers. Inqataw, isseparaw mid-dinja, issa ma tkomx tgħixu għalikom infuskom, issa il-mulej qed jgħidilna rridu ngħixu għalih. Irridu niftakru li maħniex li ma nistgħux ngħixu għalina infusna. Qed ngħixu għal Alla, kif ngħixu għal Alla? Billi nimxu fi triqatu. Fejn ħansibu triqatu? Triqatu hija fil-fatt fit-Tora, it-Tora hija l-istruzzjonijiet li Alla qalilna tagħna, Alla tagħna dawn l-istruzzjonijiet biex nimxu fihom u biex nimxu fi triqatu irridu nimxu wara dawn l-istruzzjonijiet. Għaldaqstant dak li qed jgħidilna Alla biex ma nagħmluhx, irridu ma nagħmluhx. Jiena naf li hawn minn problema pereżempju għax Alla qalilna tħalltux l-għażel mas-suf. Jiena nerġa' ngħid naf li diġà ta' fi programm ieħor mija problema xejn, f'affarija xi ħaġa żgħira fil-fatt Alla qala jiena nemminha u għaldaqstant nagħmilha u ma jinteressanix x'jaħseb ħadd ieħor. Hemm raġuni għalfejn Alla qalilna biex ma nħalltux l-għażel mas-suf u meta tifhem għalfejn Alla qed jgħidilna hekk waħdek nar ma trid tagħżel illi timxi ma dak li Alla qed jgħidlek. Ġast biex insemmi waħda biss ta' ġifieri hemm ħafna affarijiet illi Alla qed jgħidilna tagħmlux. Forsi tgħidli imma dawn l-affarijiet għalhom lil poplu ta' Iżrael dak iż-żmien u m'għadux jottalina. Mela żewġ punti biex inkun nista' nikkonkludi dan il-programm. Meta nsemmu l-kelma Iżrael maħniex qed nitkellmu fuq in-nies li jgħixu fil-pajjiż, maħniex qed nitkellmu fuq in-nies li jgħixu ġewwa l-art ta' Iżrael. Iżrael f'dan il-każ huwa il-poplu tal-Alla. Naf li diġà u ħanerġa' ngħidha Jexua ma ġiex biex jivvinta joħloq xi reliġjon ġdida, Jexua ġie biex jgħidilna kif nimxu fil-mixja tagħna biex inkunu qaddisin. U Jexua dejjem irreferina biex nobdu il-liġi ta' Alla. Imma
biex nirrispondi l-mistoqsija l-minna u min jgħid imma dik għal min qala, ħanejtilkom għal min qala. Qala għall-istess nies li Pietru fl-ewwel ittra tiegħu jirreferi għalihom bħala qaddisin, bħala saċerdozzi urjal. U fil-fatt tara x'jedilna l-ewwel Pietru, l-ewwel ittra li Pietru kiteb fl-ewwel kapitlu vers 14 bħala wlied ubbidjenti tgħixux skont il-ġibdiet ta' qabel, meta kontu għadkom tgħixu fl-injoranza tagħkom, iżda bħalma qaddiż huwa dak li sejħilkom kunu intom ukoll qaddisin fl-imġiba tagħkom kollha. Għax hu miktub. Kunu qaddisin għax jien qaddis. Meta qed jgħid kunu għax hemm miktub, x'qed jgħid Pietru? Falx x'qed jirreferi fejn hemm miktub kunu qaddisin biex għax jien qaddis. Allura Pietru hawnhekk qed jirreferi għal dak li Alla qal fil-ktieb tal-Levitiku. Pietru ma kienx qed jikteb in-nies ġewwa Iżrael, Pietru kien qed jikteb lil dawk il-kredenti, dawk il-lut imxerda mad-dinja kollha li issa dħaltu man-nies li fejn kienu qed jgħixu, daħlu f'dik il-kultura bdew tant jitħaltu li insaw l-Alla ta' Iżrael u issa bdew jadoraw Alla ġejjin minn Ruma, mill-Amerika u ħafna pajjiżi oħra. U dal qed jgħidilna Pietru, qed jgħidilna nisma' kunu qaddisin. Ara wallax għalinna fit-tora tiegħu u imxu magħha bekk biss nistgħu nikbru u nimmaturaw. Fil-fatt biex nara hawnhekk Pietru qed jgħid bħala wlied ubbidjenti. U fil-fatt anke jgħid intom ukoll qaddisin fl-imġiba tagħkom. Imġiba xiex? Ubbidjenti lejn xiex? Ubbidjenti lejn it-Tora, ubbidjenti lejn il-kelma t'Alla, ubbidjenti lejn l-istruzzjonijiet li Alla tagħna. Nagħmlu dak li qalilna biex nagħmlu u ma nagħmlux dak li qalilna biex ma nagħmlux. Ħana hawnhekk ħbib tiegħi il-ħsieb dejjem huwa wieħed mhux li taqra l-Bibja huwa tajjeb li taqra l-Bibja huwa importanti anzi huwa bżonn kuljum trid taqra l-Bibja biex iġġedded moħħok tinqata' minn dak li għamilt il-bieraħ speċjalment jekk kien ħażin u tibda ħajja ġdida llum. Imma huwa ħafna iktar importanti illi tgħix dak li qed taqra fil-Bibja għaliex ma jagħmilx sens li taqra u taqleb il-pejġ u tara l-istorja l-oħra. Ara x'qed taqra u dak li qed taqra trid tgħixu. Bekk biss nistgħu nimxu l-qoddim, nikbru, nimmaturaw u nersqu qrib Alla kuljum. Ejja ħanalqu b'talba sejra Mister Qaddis Alla tagħna, Sultan tagħna, Kreatur tal-Univers, Alla ta' Iżrael. Niġu qoddiemek Mulej u nirringrazzjawk tal-liġi sabiħa tiegħek illi permezz tagħha inti tmexxina fit-triqatek. Mulej talba tagħna hija li turina s-sabiħ tal-liġi tiegħek. Iftħilna qalbna u moħħna għal kelma tiegħek Mister Qaddis, għal inna widnejna u għajnejna għal dak li d-dinja qed tipprova ttina Mister Qaddis, dak li d-dinja qed tipprova titmarna biex iżommna il-bot minnek Mulej. Kun inti tarka bejna u bejn id-dinja Mister Qaddis u nirringrazzjawk li inti permezz tal-kelma tiegħek tmexxina fit-triqatek. Mulej talba tagħna li tiftħilna għajnejna u qalbna għal dak kollu li huwa tiegħek sabiex inkunu nistgħu verament ngħixu ħajja isseparata maqtuwa minn din id-dinja sabiex verament inkunu nistgħu ngħixu qaddisin. Għaliex int Mulej għamiltna qaddisin. Fisem ibnek Jexua il-Messija, is-Sit u s-Salvatur tagħna, il-Prinċep tal-Paċi, ir-Re tar-Rejiet. Irresqulek din it-talba l-glorja tiegħek. Amen. Sakemm nerġa' narakom fil-programm ieħor għada ħbib tiegħi fisem sħabi ta' Malta Messjanika insellmilkom.